Nhar is-Sibt li ġej f'Ħallqormi ssir l-ewwel edizzjoni ta' The Ormi Cheese and Wine Festival. Aktar minn 9 tonnellata ta' ġobon u aktar minn 15 fliexkun ta' nbit differenti minn madwar id-dinja se jkunu l-attrazzjoni ewlenija tal-ewwel edizzjoni ta' The Ormi Cheese and Wine Festival li se jsir nhar is-Sibt li ġej quddiem il-Knisja ta' St. George Ħallqormi. L-attività se tibda fis-7 ta' filgħaxija għandha l-iskop li tippromuovi il-kultura rikka li teżisti f'din il-belt li għandha storja kbira u rabta wkoll mal-inbit. Se jkun hemm kemm inbit lokali kif ukoll inbit mill-erbatirijiet tad-dinja u kollha ta' kwalità. Il-ġobon se jkun Taljan u Skoċċiż, dan kollu bi prezzijiet raġonevoli ħafna. L-attività se tibda fis-7 ta' filgħaxija b'sija għana tradizzjonali, l-ispettaklu jkompli b'satejn mużika u spettaklu minn The Band u anke Xarullu. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret biex ġimniedi dan il-festival, l-organizzaturi spjegaw il-kunċett wara dan il-festival li fil-waqt li jippromovi l-kultura f'Ħallqormi se jkun ukoll qed iwassal prodott ta' kwalità li jista' jattira n-nies li mhumiex daqstant midħla ta' din il-belt. Is-Sindku ta' Ħallqormi Renald Falzon spjega li l-Kunsill Lokali wkoll ir-Reġjun Nofsinhar hemmnu bi sħiħ f'din l-attività u qed jagħtu l-appoġġ tagħhom. U spjega li Ħallqormi huwa moni b'numru ta' qdiet volontari li għamlu sagrifiċċji kbar biex jollu l-isem tal-belt. Minn barra l-attrazzjoni tal-ġobon l-inbid u l-bands se jkun hemm ukoll numru ta' attrazzjonijiet oħra bħala ammont ta' skejjel ta' sfin li se jkunu qed jingħataw l-opportunità jesebbixxu dak li jafu. Se jkun hemm esibizzjoni ta' kollezzjoni ta' roti, drama fix-shelter organizzata mill-14th Productions u wkoll se jkun hemm stand biex wieħed jikteb lilu nnifsu biex ikun donatur tal-organi. L-organizzaturi spjegaw li minn din l-attività kulturali u ta' divertiment ridu joħorġu xi ħaġa li eventwalment tibqa'. L-attività tiġi organizzata mill-laqda tan-nhar 23 ta' April, il-fratellanza ta' San Mikiel flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi u r-Reġjun Nofsinhar. The Ormi Cheese and Wine Festival sab ukoll appoġġ minn Farsons Direct u The Strand Palace u Devon. Preżenti għal din il-konferenza stampa kien hemm numru ta' kunsilliera mill-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi.